L-espert tal-liġi, il-professur Ian Refalo, qal li l-Speaker għamel sew skont il-liġi li ta' ruling fuq proċess parlamentari li fih waqqaf lill-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler milli jinvestiga każ li għadu sabġudice fil-qorti. L-Speaker pubblika l-parir li ngħata mill-espert kostituzzjonali fejn fitra Ian Refalo widdeb lil Hisler li ħareġ jgħid li dak li ddeċida l-Speaker kien żbaljat. Il-każ huwa dwar meta 4 ġurnalisti kienu allegaw li 3 persuni żammawhom kontra l-volontà tagħhom f'Kastilja fis-sigħat bikrin tad-29 ta' Novembru tal-2019. F'dan il-każ il-qorti ma kienx sabet lil dawn it-3 persuni ħatja u liberathom minn kull akkuża. L-Avukat Ġenerali kien appella mis-sentenza tal-qorti u kien għalhekk li l-Speaker iddeċida li waqqaf lil Hisler jinvestiga l-każ minħabba li qatt irid jinqata' l-każ mill-qorti fl-istadju tal-appell. Fil-fatt dwar dan il-professur Ian Refalo, espert kostituzzjonali rispettat minn kulħadd, qal li jifhem id-deċiżjoni li ħa l-Speaker kif il-każ għadu ma nqatax kompletament u għalhekk ma jistax ikun hemm investigazzjoni dwar il-każ. Il-professur Refalo fakkar li l-kwistjoni qamet f'kumitat parlamentari u l-Speaker intalab jagħti ruling minn membri parlamentari. Jekk ir-ruling tal-Speaker ma jdoqx għall-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika mhux problema, imma bl-ebda mod l-Speaker m'għandu jieqaf milli jagħti ruling saħaq mod ċar il-professur Ian Refalo. Żied jgħid li l-fatt li wieħed jistaqsi fuq il-validità tad-deċiżjoni tal-Speaker ma jwassal l-imkien, speċjalment meta dan isir minn uffiċjal parlamentari. Saħaq li l-fema ta' persuna taqbil xew le ma' dak li ddeċida Angelo Farrugia hija irrelevanti. Il-ħamis l-Għaqda Repubblika u l-Partit Nazzjonalista ħarġu jattakkaw lill-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti. L-ewwel li attakkaw lil Angelo Farrugia kienu tar-Repubblika li warajhom hemm hu id-Deputat Nazzjonalista Carola Collina u l-ex Chief of Staff ta' Austin Gatt Manuel Delia. Tar-Repubblika talbu għar-riżenja tal-Speaker. Ftit minuti wara, propju 7 minuti wara l-istqarrija tar-Repubblika, il-Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija jattakka lil Angelo Farrugia u lil membri tal-Gvern. Din l-istqarrija kienet iffirmata minn Carola Collina hu il-President tal-Għaqda Repubblika Robert Akulina.